f'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Lura għal programm Indigo minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lilkom it-telespettaturi talli tibqgħu issegwuna, ovvjament wara wkoll jispiċċa il-programm u tiltaqa' ma' ħafna minnkom issemmuli wkoll dak kollu li nkunu qed ngħidu fil-programm hemmhekk juri l-interess li intom tieħdu minn hawnhekk nixtieq ngħidilkom grazzi ħafna. Grazzi wkoll kbira tmura l-sponsors kollha li jipparteċipaw f'dan il-programm, grazzi għax bis-saħħa finanzjarja tagħkom inkunu nistgħu nagħmlu programm ta' din il-kwalità. Grazzi mill qalbi. Intant inkomplu il-programm tagħna u fil-fatt fuq is-sufan. Ħdejja issa għandi issa lil Kane Said illi huwa il-manager għall komunikazzjoni mill-Fondazzjoni Lob Responsabbli. Kif inti Kane? Insab tajjeb. Il-war nofsinhar tajjeb lilek, inna ftit ma nintaqgħu issa. Nsellimlek hekk. Għaddew xi ftit ġimgħat. U nsellem lil telespettaturi kollha li jkunu din isegwuna. Il-kampanja Take Action, kampanja tal-arfien Take Action, tgħidilna xi ħaġa dwar għandna xi filmat, però ħammorru li minnhom fit-tal-momenti oħra. Sewwa. Kemm tgħidilna x'tikkonsisti eżattament din il-kampanja? Il-kampanja medjatika ta' arfin kif qed tajjeb ħafna inti Take Action hija parti minn proġett li tista' tgħid huwa wieħed ambizzjuż għall fondazzjoni għall-ħidma tagħna, imma kampanja importanti, proġett importanti. X'inkunu fuq qegħdin nagħmlu permezz din il-kampanja. Qegħdin immorru fid-djar tan-nies u qegħdin narfuhom number one x'jiġifieri Fondazzjoni Lob Responsabbli, x'inhuma l-għanijiet tagħna, x'jiġifieri responsabilità fil-lob u fil-lob tal-azzard. Kif taqbeż dik ir-responsabilità, x'reperkussjonijiet hemm u kif tiġi darek mal-ħajt, x'sapport il-fondazzjoni tista' toffri. Allora din hija kampanja ta' benefiċċju għas-soċjetà, maħniex ngħidu li l-lob u l-lob tal-azzard maħniex nitfgħu f'dell l-ikraħ, imma qegħdin ngħidu isma' ilab b'responsabilità. B'responsabilità, bil-limit. Kun naf tagħmel bilanċ, kun naf imxi mal-limiti tiegħek. U hemmhekk sakemm inti tkun responsabbli, go ahead. Proset, ħanaddu għal-filmat, x'taħseb nerġgħu niġu lura, ebgħu seguna. U anke t-tendenzi. Qabel il-ġenituri kienu jħeġġu lil uliedhom jipprattikaw xi sport, xi attività kulturali jew artistika. Il-lob virtwali u l-lob tal-azzard online saru ħafna aktar aċċessibbli u ħafna aktar attraenti mill-attivitajiet l-oħrajn. Ħafna ġenituri jippreferu li l-uliedhom jgħodu ġewwa, kemm biex inaqsu l-perikli u wkoll biex jiffukaw fuq l-istudju. Għal dawk ikbar fl-età imbagħad il-gażino jaf jibda jservi bħala l-ħarġa tagħhom. Iż-żgħażagħ tal-lum qegħdin jaqattaw wisħin bil-qiegħda, jistudjaw u jilagħbu. L-eżerċizzju fiżiku donnu sar attività tal-ftit. Iż-żgħażagħ qegħdin jirrikorru għall-ikel ta' malajr li ħafna drabi mhux tajjeb għas-saħħa. Ħafna qegħdin jirriskjaw l-obeżità. Għar minn hekk il-logħob eċċessiv jista' jkun iż-żerrija biex dawn iż-żgħażagħ jaqgħu fil-vizzju u jispiċċaw vittmi tal-logħob tal-azzard. Nistgħu nitkellmu ma' wliedna, insibulhom alternattivi, inżommuhom il-bogħod mill-vizzju. Nistgħu ngħinuhom biex ma jispiċċawx vittmi tal-obeżità jew tal-logħob tal-azzard eċċessiv. Flimkien magħhom nistgħu nsibu bilanċ. Take Action, kun rebbieħ, ara fil-limiti tiegħek. Dan il-proġett huwa parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea taħt il-Fond Soċjali Ewropew, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020. Hemmhekk rajna li qisha katina, mhux vera. Jiġifieri, all right, għandek tittoqgħod attent għax ħafna miż-żgħażagħ kif qal fil-fatt, ħafna miż-żgħażagħ bil-qiegħda jilagħbu dawn il-games u jagħmlu sigħat twal għax il-maġġoranza jistgħu jikkomunikaw permezz tal-headphones u mbagħad ovvjament hemm l-obeżità għaliex għax jiklu junk food, jiġifieri waħda taqqat mal-oħra kejn. Aħna permezz din il-kampanja nixtieq nagħmilha ċara. Maħniex ngħidu li l-gaming iwassal għall-obeżità, maħniex ngħidu li l-gaming iwassal għall-lob tal-azzard problematiku, maħniex ngħidu hekk, aħna qegħdin ngħidu li l-eċċessività fil-gaming jiġifieri li inti tqatta ammonti twal
ta' ħin Mhux minuti imma sigħat. li inti tinsa il-ħajja soċjali tiegħek. Tirrekluża lilek innifsek fil-kamra. Bil-kemm tibda tiekol. Bil-kemm issib ħin biex tmur sat-toilet. Iva. L-eċċessività fil-gaming jista' jagħti l-każ li twassal għal problemi ulterjuri. Semmejna l-obeżità, semmejna l-lob tal-azzard. Jista' jagħti l-każ, maħniex ngħidu li ħaġa twassal għall-oħra, aħna qegħdin ngħidu l-eċċessività tista' twassal għal problemi ulterjuri. Jiġifieri hemmhekk iħollu jorbot l-argument li għandna nilagħbu, għandna nħallu t-tfal tagħna jilagħbu, console, gaming, etc. għaliex għandek il-pożittiv tiegħu, isserraħ il-menti, tħaddem l-abiltajiet konjettivi tiegħek, hand-to-eye coordination. Jiġifieri irridu nżommu l-pożittiv f'moħħna u nattwaw l-attività b'responsabilità taħt limitu ta' ħin. Hawnhekk indur fuq il-ġenituri, irridu noqogħdu attenti. It-tfal tagħna kemm qed inħalluhom jilagħbu. X'tip ta' logħob qed jilagħbu. Il-logħob li qed nixtrulhom qegħdin nagħtu każ il-peggy number jekk jien għandi tifel 14-il sena, mhux ħan ixxielu logħba fejn għandek 18 bl-aħmar fuq wara. Jiġifieri tkun impoġġu kollox. Rridu nkunu responsabbli aħna l-ġenituri wkoll. Ekku qabel it-tfal tagħna. Allura ndaħlu ir-rutina ta' responsabilità fit-tfal tagħna. Jilagħbu taħt responsabilità, jekk jaqgħu fl-eċċessività, imbagħad jista' jagħti il-każ li jkun hemm problemi ulterjuri. Il-kampanja Take Action diġà semmejt hija parti minn proġett. Mhijiex kampanja iżolata, hija parti minn proġett. Ekku hija proġett ta' 1.1 miljun euro parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea fejn dan il-proġett kien maqsum għandek riċerka li għatwajnija għas-sena 2018-2019 ikkummissjajnija lil-Dottor Vince Marmara fejn ħarġu diversi punti importanti, per eżempju bejn l-etajiet ta' 19 u 24 sena huwa l-aktar iċ-ċans li n-nies hemm barra jilagħbu logħob tal-azzard. Okay. Allura jridu noqogħdu attenti meta għandek 19-year-old qed jilgħab qed jonfoq biex jilgħab. Allura awtomatika li rridu nduru fuq it-tfal tagħna biex bejn l-etajiet teneri u 19, 20, 21 year olds aħna narfuhom kemm nistgħu u ndaħlulhom sens ta' responsabilità. U kif taslu għalihom però kejn? Kif qegħdin hemm pjanijiet kif tistgħu taslu għal dawn l-etajiet? Il-fondazzjoni qiegħda f'diskussjonijiet ma' entitajiet oħrajn biex nolqtu l-tfal fl-iskejjel u fil-klassijiet. U hemmhekk narfuhom x'inhu l-pożittiv tal-gaming, x'inhu n-negattiv tal-eċċessività. X'inhu l-pożittiv kif rajna fil-filmat l-attività fiżika. Illum il-ġurnata it-tfal jippreferi jqogħdu ġewwa, jilagħbu għal tul ta' ħin milli jissoċjalizzaw f'waqt attivitajiet fiżiċi. Jiġifieri jridu noħolqu bilanċ, jien hekk inħobb insemmija, noħolqu bilanċ. La żejjed u lanqas innieqes. Barra mill-riċerka morna għal taħriġ u ħarriġna persuni li fil-daily routine tagħhom jiltaqgħu ma' avvizzjati tal-logħob tal-azzard. Ħarriġna edukaturi, ħarriġna il-gaming companies, call centers, psikoloġisti fil-privat, eccetera, biex ikunu dejjem aktar informati x'jiġifieri il-vizzju tal-logħob tal-azzard. X'għandi nagħmel meta persuna avvizzjata tikkonfrontani jiena. Barra mill-istħarriġ u t-taħriġ wasalna għal kampanja ta' għarfien qegħdin kważi fl-aħħar biex ngħidu hekk u hemmhekk norbtu ċof il-proġett Take Action. Nerġa' ngħid, proġett fil-ferma tiegħi ta' benefiċċju
għaliex qegħdin nisimgħu issa hemm barra xi ħaġa li qabel ma konniex nisimgħu. X'jiġifieri imma dan il-vizzju tal-lob tal-azzard? Kif tkun taf li persuna għandu l-vizzju? Pereżempju dan it-tip ta' vizzju ma jħaddanx riperkussjonijiet fiżiċi bħad droga, l-alkoħol u t-tibkib. U aċċessibbli iktar hekk taqbel miegħi għaliex llum il-ġurnata anke minn fuq il-mobile. Jew fuq tablet, jew fuq il-laptop. Il-teknoloġija tant avvanzat illum il-ġurnata li tista' tirriskja flusek mill-kumdità ta' darek. Tista' tirriskja flusek minn fuq il-post tax-xogħol. Irridu noqogħdu ħin tal-ġurnata. Ekku, rridu noqogħdu daqsxejn attenti. Kollox iħollu jorbot mal-budget management u time management. Jekk jiena nista' fuq 50 euro fil-weekend u mmur nilab 3 sigħat is-sibt, OK. Imma kif jaqbeż dak il-ħin, irridu nkunu kapaċi naħsbu fil-familjar il-magħbubin tagħna ngħidu daqshekk kun qumu minn fuq il-mejda tal-logħob. Irridu nkunu daqsxejn ta' gazz self-discipline biex ma naqgħux fi reperkussjonijiet għaliex ejja ngħiduha kif inhi reperkussjonijiet imbagħad huma allarmanti tista' tgħid. Inti l-ewwel ħaġa għandek reperkussjonijiet finanzjarji. Reperkussjonijiet mentali, reperkussjonijiet soċjali, reperkussjonijiet fuq il-familja tiegħek. Ġifieri rridu noqogħdu daqsxejn b'sebgħinejn biex persuna ma tasalx sem. Kejn, il-fondazzjoni tagħkom x'tista' tagħmel hekk hemm persuna qed issegwina u tajt isma' naħseb iva daħal il-vizzju, jew kellha qed jidħol il-vizzju, forsi għadek m'intix qiegħda f'borderline ejja ngħidu hekk. X'jistgħu hemm fejn jistgħu jċemplu? Yes, inħeġġeġ lil kull min l-attività tal-lob tal-azzard qiegħda tikkawżalu saram jew sempliċi tingiża fil-kuxjenza biex jikkuntattjana fuq 1777. Hemmhekk qegħdin naraw fil-fatt il-paġna ta' Facebook Responsible Gaming Foundation, idħlu fiċċuha Responsible Gaming Foundation u hemmhekk fil-fatt qegħdin taraw ukoll l-informazzjoni kollha u tkun tistgħu taraw l-informazzjoni kollha li jtellgħu ta' kuljum ir-Responsible Gaming Foundation. Jekk persuna tħossha skomda saħansitra li ċempel, nerġa' tista' tibgħat messaġġ fuq dak messaġġ fuq is-social media tagħna li tista' tagħmel jew tiċċettja via iċ-chat line fuq il-website tagħna. OK, ġifieri hemm chat. Yes, www.rgf.org.mt. Mela erġa' jdulna bil-mod? Yes, www.rgf.org.mt. Hemmhekk kif taraw fuq l-screen bottom right għandkom l-option ta' chat line. Edha ħamra. Diki, eżatt. U hemmhekk tkunu tistgħu tiddiskutu il-karba tagħkom, issemmaw leħinkom mal-aġenti imħarġin tagħna fil-fondazzjoni. Nerġa' ngħid, tkun ta' gazz biżżejjed biex taqleb il-folja ta' ħajtek għal pożittiv. Mhux biss gawdi int, imma jgawdu wliedek. Tibda billi tammetti nara jiena. Tirrikonoxxi. Li huwa pass diffiċli ħafna. Naħseb huwa l-aktar pass diffiċli. Li tammetti li għandek problema u li tammetti li għandek bżonn is-support. Għandek bżonn lajnuna u mhux faċli tprova talibha waħdek. Ekku. Ġifieri dejjem trid li jkollok lajnuna ta' persuni li jifhmu. Persuni li studjaw biex ikun jistgħu jgħinuk, ġifieri mhux tajt isma' le jiena kapaċi jekk inti kapaċi, well and good. Għamilha. Imma qis li tkun b'saħħtek biżżejjed illi mhux jgħaddu ġimgħatej u terġa' taqa'. Għax daf kollox jista' jiġri. Kejn jiena xejlek grazzi ħafna, il-kumplament tas-sera tat-tajba lilek, ovvjament nawguralek fix-xogħol tiegħek. Thank you. Grazzi. Mela, minn hawnhekk ser immorru għal ftit mument ta' riklami, ibqgħu segwuna eżattament wara ser niltaqgħu mal-perit David Xwiereb mill-Building Regulations Authority, illum ser nitkellmu fuq il-climate change. Ibqgħu segwuna.